Wara l-politikanti, hemm nies oħrajn li qegħdin vera bomba, f'liema sens. Għax min qed jibbenifika minn da kollu, jekk il-politikanti huma parti minna, wara jom hemm nies oħrajn li huma champion, għax nies oħra qas biss jidhru. Jiġifieri le mhumiex il-politikanti biss, huma daw il-powerful people li somehow il-politikanti jikkonnektjaw magħhom ukoll għax dik hija disgrazja. Politikant biex isir politikant għandu bżonn għajnuna finanzjarja. Waħdu ma jistax isir politikant, għandu bżonn jexpose lilu nnifsu, jimmarketja lilu nnifsu, jagħmel pjaċiri n-nies. Biex jasal sehem għandu bżonn xi ħadd powerful. Xi ħadd li għandu l-flus, li jgħinu fil-marketing, li jsib lhom ix-xogħol n-nies. Allura biex jasal sehem dal-politikant ikun ikkonnektja ma xi ħadd Ma xi network ta' li nies. għandu power li ovvjament jiġi obbligat da li have to pay them back. Ma issa qed tgħid li mhux qed tgħid ħansaqsik, issa qed tgħid li kull politikant irid jgħaddi minn dan it-traġitt. Le, u nemmen li hemm politikanti tal-affarijiet tagħhom. Piti għax press li qed imparti minn grupp, u hemmhekk hija naqra sfortun ħadd ma kellu l-bajt biżejjed mill-politikanti. Jew inkella ftit ma rridx insemmi ismijiet għax ma rridx tidħol f'kontroversi. Ġerment joġobhom s-siġġu, u anke jekk forsi kollhom fehma differenti minn tax qed jgħid il-maġġoranza tal-grupp. Ġerment għal-kumdi tas-siġġu they go with the flow jgħidulek għax tittimxi mal-policy tal-partit. Għax tittimxi mal-policy tal-partit. M'hemmx dak l-ispirtu. Ftit kien hemm naħseb politikanti u min għandu il-knowledge naħseb jindura minn huma li they took a stand u ħarġu minna l-biex tax-xogħol. So, hemm politikanti sinċiri, li vera waslu fejn kellhom waslu bis-sinċerità tagħhom. Però still triki għax la huma parti minn grupp u meta l-affarijiet ma jkunux qegħdin sew jibqgħu parti minna, allura mbagħad you question them as well. But isu jinġarru mal-bqija u tkun sfortuna li meta jiġu fid-dilemma jekk jażlux dak is-siġġu li semmejt int kon versus s-siġġu jaħnu id-dinjità, l-unur tuliedi, l-unur tiegħi. U ġejja mill-mument, għax il-mument ikun sabiħ. Il-mument ikun sabiħ, kollu l-fruitful, kollu l-income tiegħu. Allura ma jkunux naħseb jiena. Ma jkunux qed jaraw daqshekk long term. U ma jgħidu bħalissa dan huwa moment partikolari, tnieħu vantaġġ minnu, it's beautiful, eċetera, eċetera, ikunu lost fil-environment ta' kollu. Però naħseb deep down inside, by time, uħud minnhom nimmaġina li jkun hemm li realizzaw li kienu faction ta' shit. Ma nafx intix familjari ma' trend li hemm bħalissa meta jagħmlu l-sondaġġi maż-żgħażagħ. Iktar ma jmur inqas iż-żgħażagħ qed jivvutaw. Ġifieri frati li qatt ma rajna qabel storikament fil-pajjiż. M'għandihomx tort. M'għandihomx tort. Kif tipperċepija din il-ħaġa inti? Għax il-politika stjada sistema l-antika. Ma sibx li interessu għam iż-żgħażagħ. Aħna trabbejna fiha dik is-sistema ta' politika ta' jieru, bullshit u kummedji bla bla bla. So għalina jisu normalità. Ma anke jiena nitkellem ma' ġenerazzjoni ġdida, ma tinteressomx dik. Allura, dak it-tip ta' approach fej forsi għalina kien jaħdem għax qabel ħlif festi u naqa politika u naqa futbol ma kienx hemm happening. Allura s-suġġett jinteressak. Jekk jitajru tidħol parti minna, eċetera, eċetera. Mallum il-ġurnata tanta affarijiet happening illi u tanti hija tad-daħ. Is-sitwazzjoni ta' anka ċertu affarijiet. ċertu kif jirrispondu bħalissa d-dejjem b'dawn PAC xejdulhom. Il-PEC Committee PAC eżed. ċertu ways kif jirrispondu. Forsi għal ġenerazzjonijiet l-anzjani tagħna. Aċċettabbli. Li kienu jibilgħu kollox u li m'għandhomx knowledge ta' skola u whatever. L-intelef mobile, l-intelef laptop u għax ma niftakar huma bil-intelligenza minima tagħhom kienu jaċċettawha. Illum iż-żgħażagħ għadhom bellalhom dawn l-affarijiet. Allura ma ntihomx xort u żgur li ma jinteressahomx ruhom. U żgur li joħod minnhom ma tihomx tard laqas li jixtiequ jmorru barra minn Malta u jesperjenzaw xi ħaġa totalment differenti. Però inti kif
xin l-istima tiegħek ta' dik is-sitwazzjoni. Fis-sens ta' huwa żvilupp pożittiv, huwa żvilupp negattiv, huwa naqra mitnej. Il-fatt li iż-żgħażagħ aktar ma jmur anqas jinteressom mill-istrument li huwa l-politika li bih mexxu l-pajjiż u l-affarijiet kollha fil-pajjiż, bil-kultura, sal-isptarijiet, sal-edukazzjoni. Naħseb jien hemmhekk nara problema li iż-żgħażagħ maċ għandhom dal-interess, però nifhimhom eżatt bħalek, jiġifieri nara li jiena meta nitkellem ma' tifel u naraw pereżempju xi ħaġa tal-politika, u jarhom dinożawri u dan-nies, u jarhom antikwati, u għandna biex jaħseb neħħu għad sorry. U għed jaħseb fuq. Għarra probi spekkatoru għammen. Għaxilek kif darrija. Meta nisma wahda rrit nirrijekti għaxa. U jarom biex ta' wara l-muntanji taf kif. Pero naħseb li hemm bżonn li jkun hemm interess għax fl-aħħar mill-aħħar diħa timpatta l-ħajtek. U perswas li hawn żgħażagħ li jistgħu joħorġu li minn xtutna, jisibu l-pajjiż adattat, joqogħdu li minn pajjiżhom, jiġifieri kapaċi s-siġra jitraspjantawha minn territorju għal ieħor mingħajr problemi, però hemm min dawn l-eru qatt ma jissetjawlu dejjem ikollu din kirba li jiġi lura. Naf ħafna minn dawn in-nies li pruvaw imorru ma maqgħadx, istra kelli ġob tajjeb imma ma maqgħadx Malta rid niġi. Tu, id-dinja mhijiex perfetta, ġifieri inti titlaq mit-territorju tiegħek, tmur tali pajjiż u ssibħet tali pajjiż hawn problemi wkoll hawn problemi. Imma fil-pajjiżi l-oħrajn m'għandekx aġenzija x'inti hemmhekk m'intix ċittadin għalhekk iġġieldu missirietna għall-indipendenza, għall-ħelsien, għall-Repubblika biex aħna jkollna il-jed fidejna. Ħalli inti bħala ċittadin ikollok id-dritt iddur fuq il-politika jgħidu isma' x'min aqbeż il-barra għax għamilt X, Y, Z. Jekk ma tagħmilx dik f'pajjiżek, aħseb wara kan tagħmilha pajjiż ieħor. Allura inti tispiċċa f'sitwazzjoni fej no man's land. Mela tlaqna?